u barranin. Alleluja. Nilqawkom iż-żaħwa fostna l-lejla. Jalla il-kol tinsabu tajbin u ħerqana biex jirċivu kelma friska minant il-mulej. Amen, ejja nitolbu ħalli nibdew il-messaġġ tagħna l-lejla fuq is-sensiela li bdejt ftit ġimgħatilu fuq rigward Kristjaneżmu, il-Bibja, xtajt il-Bibja u l-Kattoliċiżmu. Issa, għal dawk li għandkom mistoqsijiet, għal dawk li intom hawnhekk għall-ewwel darba jew qed tisimgħu dal-messaġġ għall-ewwel darba, just biddilx iċ-channel għalissa u isma' bir-reqqa, qarbel bir-reqqa u ħanitolbu. U l-iktar ħaġa li għamlu bħalissa l-importanza hija li nitolbu lil Alla bl-Ispiritu Santu jirrevelak, jitik ir-revelazzjoni għaliex mingħajr l-Ispiritu Santu ma tistax taraf għall-verità. Ġesu jgħidilna jiena ħamurant il-missier, mhux ħanħallikom il-tima u nabadilkom l-Ispiritu Santu biex hu jirrevelalkom il-verità kollha. Imma il-parti tiegħek hija li inti tkun trid il-verità. Ma ħa nitolbu. Kulħadd jitlob miegħi. Misi qadis f'isem Ġesu nitolbok issa stess permezz tal-Ispiritu Santu l-għallim, ir-revelatur ta' Ġesu tal-kelma, għallimni, ftaħ li għajnejja, rattab li qalbi, u għatini qalb għal-verita tijak mulej. Għallimni nħobb u noss il-verita. U għallimni nobot il-gideb. Ġej minn fej ġej. Jajdu min jajdu. Grazzi mulej qaddis li inti ħat gwidani u tmexxini fil-verita sħiħa f'isem Ġesu Kristu. Amen. Nixtieq nibda, ħanagħmel daqsxejn ovvjament revision, imma l-ewwel nixtieq nibda b'dan l-statement. Nisimgħu stess, ħanidilkom bl-Ingliż u anke bil-Malti. How much do you value truth? If you don't, now you can switch the channel. Now you can change the channel. Bye. God bless you. How much do you value truth? Of any kind, aħseb wara tal-Bibja. Spirituali, etern. Kemm tpoġġi importanza inti fuq il-verità. Ixini verità. Però b'mod speċjali bil-bosta u bil-qabd iktar verità tal-kelma tal-la spirituali. Inti di tistaqsija lilek innifsek. Għax skont kemm qalbek hija miftuħa għall-verità, ħadd tkun kapaċi tirċievi. U bħalma tafu, il-Malti jħobb jgħid il-Vrażi, il-verità x'tagħmel? Toffendi. Mhux il-pastor joffendi, il-verità. Mhux il-ministru joffendi, il-verità. Issa, jekk inti f'xi mument ħossok offendut, jiena ħan nissigurak minn issa. Għaliex jiena rrid inżomm qalbi safja u għand il-biża' tal-Alla, m'għandi l-ebda interess inweġġek ġast għall-iskaptu biex iweġġek. M'għandi l-ebda interess. M'għandi l-ebda interess noffendi nies ġast għall-iskaptu biex noqgħod noffendik. Forget it. Dak minix jiena, ma nagħmlux jiena u laqas jagħmlu il-mulej sidi. Però mulej sidi u l-għaddejja kollha tal-Alla bħalma tarafu kienu joffendu ħafna nies. Inkluż Ġesu kien joffendi ma ta' nies. Ma mhux għax irid joffendihom, għax ma ħabbewx il-verità. Allura biex inti ma twaħħalx fija u laqqas f'Ġesu u laqqas f'Alla, inti tiddeċidi, inti għandek iċ-ċevetta ta' qalbek, sewwa, u jiena nħobb ngħid il-frażi, il-verità mhix għal kulħadd. Il-verità
hija biss, kulħadd jgħidha warajja, il-verità hija biss għal min jobot il-gideb. The truth is only to those who hate lies. The truth is not for everyone. The truth is not for everyone. Mhux kulħadd denju tal-verità. Imma inti tiddeċiedi jekk intix denju jew le, ħadd ma jiddeċiedi għalik. You decide for yourself whether you are worthy of the truth or not. And truth is not always comfortable because it forces you to change. Il-verità mhux dejjem komda. Għax il-verità tisfurzak biex tinbidel. And let me warn you another phrase. Truth will always change you. Write that down. Truth, when you hear it, will always change you. Whether for better or worse, you decide. But if it's even if it's for worse, it has already changed you. Il-verità dejjem tbidlek. Dejjem. Ma tħallikx istess. Jekk hux għall-aħjar, jew għall-ar, hija fidejk. Jiena meta kont qed niskopri il-verità biblika skont kliem Kristu fid-dawl tat-Testament Ġdid, bdejt intaqa' ma' ċertu veritajiet ta' Ġesu, tal-Apostli tiegħu li ċċallenġjawni. Però iddeċidejt b'deċiżjoni, mhux għax ħassejtha b'deċiżjoni, li akkosta kollox il-verità rrid. Akkosta kollox. Akkost anka li nidħleħ f'biberiji. Akkost li forsi ma xaħat li qed jgħidli verità, anke jekk dik ħadd iskomodani jew ħadd tweġġani. Għal fl-aħħar mill-aħħar, believe it or not, din hija frażi stramba. Imħabba waħedha ma taħilsekx. Trid il-verità biex tinħeles. U qed naraw ċara qudiemna di timmanifesta fid-dinja. Inħobbok kif int mhix imħabba. Inħobbok akkost ta' kollox mhix imħabba Alla lanqas. Inħobbok iva, imma mhux ħanħallik tibqa' kif int. Inħobbok minn kwalinkwa background ġej, iva. Once li tasal għandi, m'intix ħatibqa' kif int. Jiġifieri Alla jilqa' lil kulħadd u jbiddel lil kulħadd. Alla jilqa' lil kulħadd u m'hemm ħadd li Alla iħallih kif ġie. Meta tmur għand il-mulej ħajbidlek. U m'hemm bżonn jgħidlek ħanbidlek. Il-moment li jkollok inkontru ħadbidel, that's it. Amen. So, be honest with yourself. Kun onest miegħek innifsek. Ħanejdilkom, ovvjament, tafu li din hija sensiela ta' tagħlim u qed ngħidha b'imħabba, ħanassagura lilkom kollha Maltin u Għawċin li m'għandi xejn kontra tagħkom, ovvjament jien Malti, hello. Sewwa, m'għandi xejn kontra l-Kattolċi, jiena dejjem minn dak il-background, għandi familjari fir-reliġjon Kattolika, għandi familja li nħobb u nossu jħobbuni. Imma għadhom Kattolċi. Tuħdix għalikom ma nixtieqhomx li jibqgħu Kattolċi, imma ħafna minnhom m'għandhomx ġuħ, allura ma jimpurtahomx. Jiena nsertajt bil-ġuħ. Jiena affamat. Inni bil-ġuħ affamat kważi 30 sena. Jiena dejjem irrid. More of God. Ma mhux kulħadd hekk. Aw ħafna li bdew din il-mixja miegħi. U llum sparixxew. Aw ħafna li ntaqgħu mal-verità u abbandunaw għal-verità. Bħalma tafu, mhux kull min Ġesu ntaqa' miegħu
baqa' miegħu. Biblikament di tafuha. Jiġifieri jekk abbandunaw lili, jew pastors oħra, jew rajja oħra, jew ministri oħra, toħdu wiġba kbira, jabbandunaw il-Kristu. Tifhem tħabbux raskom? Iċ-ċoċċata li fil-maġġoranza assoluta jifqu jimxu mal-mulej. Jifqu jimxu mal-mulej. U da mhux fil-kamp kattoliku biss, fil-kamp protestant, ortodoss, evangeliku. F'River of Love ġew fuq 25,000 ruħ. Eluf itgħamdu. Mijiet inħelsu mix-xjaten. Mijiet, letteralment, mijiet. Mijiet fiqu minn xi ħaġa oħra. U il-maġġoranza xogħol, karriera, flus, biża, in-nanna, ir-raġel, it-tfal, it-temp, il-bart, ix-xita, l-ajja, il-futbol, il-ħamim, il-gamim, it-tiġiġ, il-kelb, il-pakkagal. Għalhekk il-mulej jgħidlek ħafna u ma msejħin. Ma ftit u mal-mażolin. Intu għed minn dawk il-ftit? X'jekk sejjaħlek, Alla ma sejjaħlekx ġas biex jgħidlek hello, sejjaħlek għax għażlek. Imma meta għażlek inti tittażel lilu wkoll. Għax mhux ħajsforza lilu nnifsu fuqek. Meta jiena ntqajt mal-mara u l-mara miegħi ovvja, għalkemm jiena żilta kellha jridet tażel lilu wkoll. Ma sax naqbad u noħodha kontra l-irida tagħha. U laqqas viċi versa. Ma qabdetniex taħt idejha. Għak li tittiġi miegħi bil-fors. It-tnejn għamilna għażla. Timmissjawx dal-weekend għax għandi messaġġ profetiku is going to change the rest of your life. Bis-ser tednilkom. By the grace of God. So, kemm tħobb il-verità? How much value do you give to the truth? Amen? Amen? Jgħida min jgħida. Issa, bħala persuni aħna nħobbu lil kulħadd. Hekk għandu jkun bħala Kristjan, kull minnu Kristjan ġenwin, jħobb il kulħadd. Imma lil min tħobb, jekk vera tħobbu, tgħidu l-verità. Issa inti ħadd irriskja wkoll lil dak li ħadd jgħid il-verità mhux ħajurik daqshekk imħabba l-istess lura. Imma x'tħobbu veru lest li tieħu dak ir-riskju. Għaw xi ħadd jista' jħobbok iktar milli tħabbek Ġesu? Ħa riskju Ġesu? Let's see. Ma hu ħadd jista' jħobbok iktar milli jħobbok Ġesu. U anke Ġesu ħa riskju. Għax il-ħadd ma ġi Ġesu jagħtihom barka open check, għamel li trid birkek xorta. Dik hija ereżija. Dak huwa sataniżmu fil-Knisja li supposta Kristu. Għax għamel li trid tfisser sataniżmu modern. Satanist minn inti tgħid li inti satanist. Ta' Satana. Do what you will. Għamel li trid. Dak huwa l-kmandament ta' Satana. Birkek xorta. Imma ngħidilkom għaliex dawn l-affarijiet jiġu madwarna u fir-reliġjon ta' Ruma Kattolika ngħidlek għaliex? Għajdu Spiritu Santu kellimni. Ħanejda lil kattolċi kollha li għandkom qalbkom għal-mulej il-komplement għamlu tridu. Ikka bold. Għalinkom li jintkom teologu kattolku kitibli, għallina nsegwi kunuħu pjaċir nisimak. Komplis mani. U grazzi tal-attenzjoni. Kattolċi Maltin. Għawċin. Intom li tifmu tistudjaw. ħantikom warning ta' mħabba. Ir-reliġjon ta'kom ikkabbod. Il-glorja tal-la ħarbet.
Għaliex min jintaqa' ma' Ġesu vera jinbidel. Ħalli nkun fer ukoll. Għaw ħafna knejjes fl-esperjenza tiegħi anke fil-maġġoranza protestanti ikabod, ortodossi ikabod, anke knejjes evanġeliċi ikabod. Għal dawk li xi tfisser fil-versenza tal-kelma ikabod tfisser the glory has lifted, the glory has departed. Ġifieri Alla m'għadux hemm. U jekk taħseb li din xi ħaġa impossibbli, think again, naħseb għal darba oħra. L-Apokalissi kapitlu 3, vers 20 u 21. Ġesu qed iħabbar. U ta' fuq li ma bibet iħabbadu? Le, mhuwiex fi bibta qalbek. Naf li ħafna evangelisti well-meaning inklużi jiena użajta għalhekk. Meta tagħmel xi altar call. Imma le ma kienx qed iħabbar fuq il-bib ta' qalbhom, kien qed iħabbar fuq il-bib tal-Knisja. U għalilhom huwa taf li intom qed tintaqgħu jiena minn xejn? Kapix aħwa? Naf anke jiena meta nagħmel xi messaġġ evanġelistiku ġieli, ma ta' ma bdniex uża ħafna imma ġieli nisimgħu xi evanġelisti jgħidilkom il-mulet iħabbar fuq il-bib ta' qalbek. U vera, jista' jkun vera dik. Imma dik l-Apokalissi għalkemm ħafna użawha u ma jimpurtax għax minn tagħmel l-ebda xejn ħażin per se. Imma actually dik l-iskrittura mhux qed tfisser Ġesu qed iħabbat fuq il-bib ta' qalbhom. Qed iħabbat fuq il-Knisja u l-Knisja tintaqa' u laqqas qed jindunaw li Ġesu m'għadux hemm. No, these things are real, brothers and sisters. These things are real. Din hija verità, din hija reali. And I'm going to tell you something. It can happen to you too. Tista' tiġri lilek ukoll. Tgħidli kif jista' jkun passi. Mhux Alla jitlaq lilek, inti tlaq lilu. Bħal ma jista' jmut żwieġ, tista' tmut ir-relazzjoni tiegħek bejn Alla. Alla ma jisforzak qatt ikollok relazzjoni miegħu. Jixtieqha, ma mhux ħajsforzak. L-istess, ħafna jibdew bimħabba żeluża lejn Kristu u jinxfu. It-tort Alla. Għalhekk jgħidulhom fl-Apokalissi kapitlu 2, erġgħu lura għamlu l-ewwel opri li kontu tagħmlu fil-bidu. X'kienu l-ewwel opri? Żelu, imħabba, passjoni, dedikazzjoni, ħin, qatta miegħu mal-mulej. Għaw bosta assisin. Ikkabot is written all over you. There will be a day when many will wish they listened to what I'm saying today. Għad tiġi ġurnata fej ħafna ikunu jixtiequ li semaw dak li jien u oħrajn bħali qalu. Imma tħabbix rasek jekk tibqa' kif int la jiena u laqqas Alla ma ħajsforzak ta' minn xejn. Amen. Kemm tħobb il-verità? Għal dawk intom ma kontux magħna, persi nitkellem fuq il-Kattoliċiżmu. Ovvjament jiena nagħmel distinzjoni bejn Kattolċi u Kattoliċiżmu. Bħalma nagħmel distinzjoni bħal Musulmani u Islam, Protestanti u Protestantiżmu, Evanġeliċi u Evanġelikaliżmu. Aħna n-nies tħobbhom, tirrispetthom, irrelevanti x'jemnu ma jemnux, ma meta tilġi għal dottrina, jiena u inti mwissija minn Alla nnifsu, minn Kristu, li nkunu qed nimxu mal-kelma ta' Kristu u nkunu qed nimxu f'ħajja retta fuq it-talib tiegħu. Retta ġifieri għax Alla ma jiddawarx, Alla ma jinbidilx. Amen. Jekk Alla għandu bżonn jinbidel,
Jekk il-kattolċi jeżis li intom qed tgħidu xut minnkom għax issa qegħdin fl-2025, l-2024, 2023 u għax issa aħna rridu nimxu ma' żminijiet. You are the epitome of ikabod. Intom l-epitomija ta' ikabod. U mejta, u laqqas tafu li intom mejta. Alla ma jinbidilx. Dak li kien jobot 2000 sen ilu għadu jobodu sallu. Dak li offendi l-Spiritu Santu sente ilu għadu joffendi sallu. Grazie Ġesu. Mela intom saqsu l-konfuskom, kemm inħobb il-verità? Kelli xieħjiel ħankun ministru tal-evangelist, apostlu, profetta, whatever sejħu li trid, pastor. Qabel ma kelli għadħila, xina kon ballerin. Jina kon naħseb li ħammut nisfen, eżid. Un evangelizza l-ballerini. Infatti rajt rusma ta' ballerini jisalvaw. Jaddu ħajtom il-Kristu, vera. Vera. Niftakar kon ngħidilhom hekk, ngħidilhom give it to me straight. Give it to me as it is. Don't worry, I'll handle it. Ej, dili kif init, ħabiex rasek għax jek tweġġani u toffendi. Irrit il-verità, xini il-verità? U ovvjament il-verità hija dejjem il-kelma tal-Lord, biex ma jmux jiġi xi ħadd u mill-ispazju jgħidlek kelli revelazzjoni u kelli dera u kelli viżjoni. Amen? Il-viżjonijiet nemmen fihom, id-deriet nemmen fihom. Ma kollox, jekk kun ġenwina minn Alla, tittaqbel ma' klim Kristu. Amen? U ma' l-prinċipi tas-saltna. Mela, number 1, morru fi ktib ta' Ġwanni 14. Għal dawk li jintom qed tismgħu għall-ewwel darba dal-klim, infakkarkom eżis aħwa ħbieb eżis kattolċi li l-kelma kattolku ma teżisti assolutament imkien fil-Bibja. Believe it or not, laqas fil-Bibja kattolika. Tgħid li mela Bibja kattolika, eżis kattolċi jisimgħuni. Għax kultant intaqa' ma' xi aħwa kattolċi. L-inħobb u nos u pjaċin nitkellem magħhom ovvjament. Għax huma nies bħal kulħadd u li Alla miet Kristu miet għal-jom bħal ma miet għal kulħadd. Imma jgħidu li intom għandkom il-Bibja tagħna, ngħidulhom le proprja intom għandkom il-Bibja tagħna. Għax fil-Bibja tiegħek nissemgħu aħna, fil-Bibja tagħna ma tissemmewx intom. Għax fil-Bibja min jimxi wara Kristu jissejjaħ Kristjan. X'revelazzjoni kbira dik, Ħanejlek kienet importanti għalija. Believe it or not, 30 senilu kienet importanti ħafna għalija dik. Tajtejlek għaliex, għaxina kont imdorri li I must be proud because I am Roman Catholic. Kif kolla splodew il-bżieżaq li kelli. Kolla fuq għawam li. L-axħar waħda li kelli Catholic. Ma jeżistix. Għattifem? Riferi, eżiz aħwa Catholics. Tabbex għasek, jek inti dejt li inti Catholic, minti ċħadmu l-infern daqsik. Imma minti tamel lebda ġieħ jew unur l-sidek. Jek li tati ġieħ l-sidek, is-sejjaħ bismu għalmenu. Kristu, Kristjan ta' Kristu. Ta' Kristu. Kristjan ta' Kristu. Hello. Amen. Grazzi Ġesu. Anyway, Ġwanni 14:6, skrittura popolarissima. Ismawa. U ġeb Ġesu. Jinutri il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier. Jekk mhux permezz tiegħi. Isma, minu Ġesu aħwa? Minu Ġesu? Għajdu li Ġesu, minu? Ġesu, Salvatur min iktar. Li bentalla min iktar. Amen, il-verità imma min iktar. Alla nifsu, kulħadd jgħid Ġesu u Alla nifsu. Mela Alla nifsu, u għed mill-ismijiet tiegħu huwa il-verità.
Issa jekk taqbduha b'rivelazzjoni taraw is-serjetà ta' skandli li jeżistu meta jaqbdu l-verità tal-kelma tal-Alla u jgħidlek u dik mhix ktieb mhix il-bniedem kitibha. Dik dawa. Dik tiġi ereżija u inti tiġi eretiku min jgħidhom dawk l-affarijiet. U inti tiġi balalu jekk kompli minnhom u timxi warahom. U mbagħad jiġi jisħoqlok li inti tiġi mqarraq. Ejdli kemm ħaddum tittollera gideb. Ejdli. Mela mhux tal-li Ġesu għandu l-verità u mhux tal-li Ġesu hu Alla, imma tgħidilna li l-verità nifisha hija Alla. Għax Alla hu l-verità. Mela til-moment li tagħmel violation tal-verità qed tagħmel violation tal-karattru tal-Alla int. Mela nista' nbiddel ir-realtà ta' min hu Alla jien nista' nbiddilha? Għaw xi ħadd fid-dinja għandu s-suddutu jew il-possess jew xi awtorità li jista' jbiddel il-verità tal-Alla. Min għandu widnejh biex jisma'. Min ma jridx jisma' kompli jimxi mal-ħmerijiet. Int jisħoqlok temmen il-gideb għax ma ħabbejtx il-verità. U jekk tħobb il-verità tħobb l-Alla. U jekk tħobb l-Alla tħobb lilek innifsek. U jaqbel lilek. Ġwanni 17. Vers 17. Alleluja. Ara xejt Ġesu li huwa Alla, bin Alla, il-ħaj, il-Messija, Salvatur, il-bidu u tmim, l-alfa u l-omega, il-blata ta' dejjem. Ġesu qed jgħid akkara. Il-Alla l-missier qed jgħid, qaddishom permezz tal-verità. Taf li inti tista' titqaddes bil-verità? Ismawni, xi tfisser titqaddes? Titqaddes eżas kattolċi ma tfisser xejn li inti wara xi mit-sena Ruma jagħmlulek xi raġġiera fuq rasek u ruxmata kattolċi li ma jafux u qatt ma fetħu l-bibi qogħdu jitolbuk. Dik mhux qaddisija. U dik m'għandux qasam xejn ma' dak huwa paganizmu made in Rome. Okay? U m'hemm skrittura u anzi hemm ruxmata meta tagħmlu hekk eżas kattolċi qed tagħmlu ruxmata ereżiet u ħmerijiet u qed tawġu l-kelma tal-Alla left, right, center, up, down, inside out. Mela. Meta inti tħobb il-verità, meta inti timxi mal-verità, u qed titkellmu l-verità tal-Bibja hawnhekk, alright? Inti titqaddes. U xi tfisser titqaddes? Tiġi separat, maqtuħ mill-kumplament. Il-verità tagħmlek differenti mill-kumplament. Il-verità taqtak mill-kumplament ta' dawk li ma jridux il-verità. Il-verità tqadsek, tikkonsagrak l-istess kelma, tikkonsagra u tqaddes l-istess. Sewwa, il-verità tagħmlek persuna maqtuha mid-dinja, maqtuha mid-dnub u maqtuha għal Alla għal ħajja fi Kristu. Mingħajr il-verità ma jista' jsir xejn minn dan. Ġesu qal lill-missier, qaddishom permezz tal-verità. Il-Knisja tiegħek hija l-verità. U lim waħda għax hawn turrun denominazzjonijiet. U bħalma għedna darba l-oħra, anka kattolċi hawn differenti tafu. O kattolċi ortodossi, kattolċi kopti, kattolċi eritreani, kattolċi gregi, kattolċi armeni, kattolċi russi. Roman Catholic waħda bisem ta' Ruma. Kattolċi romani. Le, mhux qaddishom skont il-Knisja. X'tajt il-Knisja?
X'importanti xtejt il-Knisja? Speċjalment meta tal-Knisja qed tagħmel violenza serja tal-verità ta' Kristu. Li mħatemme? Jina xtejt lill-Knisja. U xtejlek il-Knisja inti il-Knisja minni? Il-ġebla, il-kampnar. Knisja mhux il-nies, il-bniedem. Jiġifieri inti qed toqgħod fuq il-bniedem. Qed tgħid jiena tant jiena Ċek, u dak ma jfissirx inti miċ-Ċekkoslovakkja. Tant jiena għami, tant jien marriċ ma importanix mill-verità li intej l-Knisja nagħmel. Mur istudja l-istorja tal-Knisja li inti tgħid li taqgħod fuqha. Ara jogħġbokx l-istorja. Isma' by the way, laqas il-gu kienet il-Knisja River of Love, jew il-Knisja Rejma, jew Knisja AOG, jew il-Knisja Pentecost. Ma ta' miex Alla tana gwida. Il-gwida hija u nnifsu. U nnifsu hija l-kelma. U l-kelma sar il-bniedem Ġesu. U Ġesu tana l-kelma tiegħu, il-logos. Halleluja, amen. Halleluja. Jekk inti qed tisma' tal-messaġġ u qed tħossok skomdu, hekk suppost. Tħossok skomdu. Bimħabba imma mingħajr qatt ma nawġu l-verità. Kif inti batni fid-dinja, hekk jien bat lilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma da kollu kliem Ġesu Jeżus aħwa. 37. Halleluja. Isimgħu għadi, għaliex Ġesu ġie msallab fuq is-salib? Għaliex Ġesu ġie persekwitat? Għaxeru għalih, kind of, parti mill-verità dik. Isimgħuha dawk li kontinwament isalbu lil Ġesu Kristu u jgħidulu int giddib għax il-kelma tiegħek hija kelma tal-bniedem u aħna nistgħu nibdluha. Għax issa aħna moderni. Għax issa aħna rridu niżmixxu ma' żminijiet. Mela da Pilatu qed jgħid il-Ġesu. Mela int sultan, u Ġesu wieġeb, int qiegħed tgħidu, jien sultan, jien għalhekk twilit u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. Ġesu tafx għalinna meta taraw li jridhom kunu rajtu għalla l-missier il-verità. U kull min iħobb il-verità, ma biex tisma' leħnu titkobb il-verità. Mela għalhekk ħafna ma jisimgħux leħenu, leħen il-mulej. Għax inti trid tkun ikkwalifikajt lilek innifsek u Alla jgħidlek kif tista' tikkwalifika billi inti tħobb il-verità. U tħobb il-verità fl-istess ħin waqt li inti tobgħod il-gidel. Jgħidu min jgħidu, mhux qed ngħidlek qobgħod il-persuna, imma jekk dik il-persuna qed tmexxik fil-gideb tal-bniedem, tat-tradizzjoni, ta' x'taħseb hi, jew x'qal ħadd ieħor, u jmur kontra x'qal Ġesu, aħrab, x'inti tagħmel hemm qalbi tiegħi? Int qiegħed tgħidu jien sultan, jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Mhux saqsi fil-maġġoranza tal-insara, kattolċi, protestanti, ortodossi. Għasasjom jisimgħu xleħen il-mulej. U kieku jisimgħu leħnu ħajibqgħu fl-ereżijiet, fil-ħmerijiet, fl-iskandli, fil-gideb,
fil-kompromessi kieku jisimgħu leħnu. Ġessu xed seta ma qal xejn għal ħaġa kontra ħalli ma jiġix imsallat. Ma Ġessu ġie persekwetat imħabba l-verità. U Pilatu qallu u l-verità x'inhi? X'inhi l-verità? Il-verità Ġessu nnifsu. Il-verità hija l-kelma tal-Alla. Il-verità dak li tagħmel minnek raġel u mara tal-Alla. Il-verità dak li tiddistingwik lilek mill-kumplament tad-dinja. Il-verità dak li lilek tagħmlek distint mill-kumplament ta' bosta msejħan Sara. Kattolċi, ortodossi, protestanti, evangeliċi, il-verità tagħmlek distintament differenti. Amen? Il-verità m'għandekx għalfejn tiġġieled għax il-verità tiġġieled waħedha. Għandek m'hemm bżonn tiġġieled. Ma tix temminha? No problem. Ma tix taċċetta? Fidejk qalbi. U ħanħallik qabel ma ngħidlek ċaw dak li għadek kif smajt ħajbidlek żgur. Issa nkunu nafu 50 ġimgħat jew inqas jekk hux għall-aħjar jew għall. U spiċċajt kontabbli quddiem Alla l-eternità. Alleluja. Marru fi ktieb ta' Eżekjel 2. Marru waqraw fi ktieb ta' Eżekjel sabiħ immens. Ismaw x'qal il-mulej lill-profeta Eżekjel. Meta jiġi bħala għaddejt Alla, meta jiġi biex ixandar il-Vanġelu. Meta jiġi biex ixandar il-kelma. Għal dawk li jintom kollha li xandru l-kelma. Li jintom tgħidu aħna xandara tal-kelma. Jekk intix pastor, jekk intix evangelist, jekk intix profeta, jekk intix apostlu, jekk intix isqof, jekk intix arċisqof, jekk intix il-papa, jekk intix assis, soru, patri, ma tagħmilx differenza. Daw kollha li qed ixandru fisem il-mulej. Imma intom bniedem la tibżax minnhom u la tibżax minn kliemhom. Sa ssib ruhek qalb lolliq u xewk u timxi fuq l-iskorpjuni. Di mhux issa skrittura li Ġesu qal il dak il-72. Intikom awtorità biex tisfru l-iskorpjuni. Titbeżax minn kliemhom u titwerwirx minn wiċċhom għax il-koll razza xewwiexa. Ma nafx hekk qed jirreferi għal Maltina hawnhekk. Ma nemminx li l-koll razza xewwiexa. Ġo River of Love għandna nies razza qaddisa, ta' nies qaddisa li jħobbu lill-Alla, li jħobbu l-verità. Alleluja. Isimgħu xejt il-mulej lil qaddejja kollha tal-mulej, jekk inti qassis, saċerdot, patri, isqof ta' Malta jew għawdex. Inħobbok, nirrispettak. Imma isma' xejt il-kelma tal-mulej. Tgħidilhom kliemi. Jisimgħu u ma jisimgħux. Għax huma nies ta' rashom ibsa. Ma mhux kulħadd. Għax hemm min għandu rasek ibsa tfisser inti gburi ta'. Tfisser li inti x'taħseb int u aqwa minn li xejn Alla ta'. Eżekjel 44. Sa darba l-oħra ħana għedna u ħankompli nagħlem fuqha bil-grazzja tal-Alla u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Li fit-testament il-ġdid isimgħu sew, kattolċi, morru studjaw, qalbi tiegħi, mhux studja, pupu. Mhux studja il-ktib tal-Lut speċjalment, u l-ewwel u t-tieni Timotju, mhux studja. Dawk huma l-ittri epistoli, l-ittri pastorali. Fit-testament il-ġdid, taħt il-testament il-ġdid, taħt paġ ġdid, m'hemmx uffiċċju ta' assis. Memx, spiċċa. Totali spiċċa. Tiġettilkom id-darba l-oħra, ħankompli nistudjaw iktar fir-reqqa fuq għadi għaliex il-saċerdozju saċerdotali l-uffiċċju ta' Assis kien ġej mit-tribut ta' Levi biss, kien biss
fejn kien hemm it-tempju, x-xogħol tiegħu kien mat-tempju, u l-qassis kien kontinwament joffri offerti kull jum wara jum, għadnu bit-tan-nies u għadnu bit-tiegħu. Da spiċċa kollu. Totali. Mela fit-Testament ġdid m'hemmx iktar il-ministeru ta' saċerdot. Hemm poplu saċerdoti, imma xi ħaġa differenti totali, issa. U ħan istudjaw fuq ħan naraw kemm ħajbqanna ħin. Imma għal dawk li ara ħankun fer. Jiena nemmen li jiena bimħabba ħanejda, issa jiena ma rridx noffendi lil ħadd, imma jekk toffendik dik mur ċekkja qalbek mal-mulej. Jiena m'għandi l-ebda interess inkun kattolku minut oħra f'ħajti. Imma nemmen li hemm kattolċi jħobbu lil Alla. Nemmen. U nemmen li anke hemm assisin kattolċi waqt li għandi problema ma nafx min sejħilhom biex ikun assis għax ma teżistix sejħa fil-Bibja, imma jekk għamli imma jħobbu l-Ġesu. U għabli hemm minnhom li qed jippruvaw jagħmlu fil-kuntest ta' xjafu is-sewwa. U jekk għandek il-Ġesu ħassalva. Kemm ħatikber għandi ħafna question marks. U kemm ħajkollok tagħmel kompromessi għandi ħafna iktar question marks. Imma ħalli nkun fer. Jekk bniedem għandu l-Ġesu għax jiena wara kollox jiena m'iniex m'għandi l-ebda xi tip ta' xejdu la sej fuq min isalva u min ma jsalvax ħajsalva, tifhem dak fidej il-mulej biss. Tifhem u ħadd m'għandu l-ebda sej li f'Kristu. Imma jekk bniedem forsi għadu u b'kull rispett nemmen li m'għandux jibqa'. Imma għajna mlu motadu kattolku, jekk għandek il-Kristu u tmut fi Kristu, vera, is-salva. U is-probabbli bħalma disa di mhix teoloġija din biss xiediet ta' nies li kellhom NDEs, near death experience jew raw il-ġenna. Din m'hemmx Bibja fuqha, imma ma tmux kontra l-Bibja laqqas. Imma jgħidu hekk, bosta nies li mietu u kellhom esperjenzi fejn raw il-ġenna, raw klassijiet ta' tagħlim fil-ġenna. Hekk jgħidu, mhux kollha, jiġifieri jgħidu li kien hemm minnhom li fil-ġenna raw classrooms, nies qed jitgħallmu. Għaliex? Eżatt, jidhru li ħajkunu salvati bil-kemm għax bil-grazzja aħna salvati permezz tal-bidi fi Kristu Ġesu biss, imma ma jkunu jafu xejn. Allura ħajispiċċaw jmorru l-ġenna u jiġu River of Lavem. U joqogħdu jitgħallmu hemm il-Bibja u int minn għalik li ħrabtni u l-mulej ħajpoġġik taħt iżgur. Amen? Alleluja. Jiena jalla kulħadd isalva, jien hekk nixtieq u nista' nassigurak ix-xewqa tiegħi ma ġietx minni, ix-xewqa mingħand il-Missier li kulħadd isalva. Imma inti trid tikkoopera mal-pjan tal-Alla. Sewwa? Alleluja. Anyway, Eżekiel kapitlu 44, isimgħu għadi, vers 23. Għal dawk li kienu assisin taħt il-patt il-qadim, għax l-unika tip ta' assisin li jeżistu huwa biss fil-patt il-qadim. Imma jnamlu mod għal dawk li huma wkoll illum kattolċi Rumani jew anke Protestanti jew Luterani jew anke Ortodossi. Għalkemm l-Ortodossi jgħidulhom papas, huwa naqra differenti. Imma anyway. Ara x'jgħid il-mulej għalikom eżis aħwa, eżis ħbieb fi Kristu. Vers 23, ara x'jgħid. Eżekiel 44, vers 23. Għandhom juru lill-poplu tiegħi għall-assassini tiegħi daw. Kif jażel dak li hu sagru minn dak li huwa profan. U jgħallmuhom jażlu bejn dak li huwa mniġġes u dak li huwa nadif. Hemm affarijiet li Alla quddiem Alla huwa mniġsa, profana, mhux kollox huwa tajjeb. Inħobb ngħid hekk jien, Alla jħobb il-kulħadd, kulħadd jgħidha wara, Alla jħobb il-kulħadd. Imma Alla ma jħobbx kollox. Sibri sej. Mhix għasek diffiċli biex tisma' tallem dik. Alla jħobb il-kulħadd, imma Alla ma jħobbx kollox. Alla jgħinek tinbidel, imma mhux ħajs forzak tinbidel. Amen? The Holy Spirit is not called the doer, he is called the helper. You do it, he helps you.
Amen. Halleluja. L-Ispirtu Santu jgħidulu il-Paraklitu, dak li jgħinek, mhux dak li jagħmillek. Mule jagħmilili, no thank you, għamela int, jien ħajnejnek. Tifhem? Li kieku jagħmilha hu, kieku responsabbli jagħmilha hu ċertu affarijiet f'ħajtna, mela jekk isir xi ħaġa ħażina hemm mulej żbaljajt hemmhekk. Jekk ħallu l-mulej. Qed tifhem? Anyway. Smajtu għadi kemm ċara żisahwa. Morru Galatin kapitlu 1. Galatin 1. Dawn huma twissijiet ta' mħabba. Ara xjejt Pawlu l-Apostlu li bosta Maltin jaħsbu li huwa missierna tal-fidi. Veru, huwa missierna tal-fidi ta' nies tali bħala minnom jiġu River of Love, Kristjani. L-eżis Maltin, għawċin kattolċi, jekk intom taqraw l-ittri ta' Pawlu li għandhom tajudulu missierkom, tinħelsu. You will have a deliverance, mass deliverance. Għax Pawlu ħlif Kristu niżel, Kristu tiela, fi Kristu, permess ta' Kristu, ġo Kristu, għal Kristu. Kollox, Ġesu. Ara, ħanamel frażi. Bimħabba, imma hija l-verità assoluta. U tista' tmerini kemm trid u tista' taħlinek toqgħod takkani, tajjarni, tagħmel li trid. Illum il-ġurnata Alla tana l-Google, tana l-ħabib tana Facebook u tana buttuni golden buttons and buzzers jgħidulhom. Delete and block. Alleluja. Jiġifieri min ipalla fil-vojt m'għandix ħin nirrispondik għax ħin huwa prezzjuż. U jiena da kollu nipritkaħ biss wanna xi nħobb il-Alla u nħobb il-verità u nixtieq li l-poplu jisalva bħalma ħafna minnkom għalhekk qegħdina. Amen. Imma għal dawk li jintom tħobbu l-verità aqraw il-kelma tal-Alla. Imxi mal-kelma tal-Alla. Arbel lili, kwalinka pastor, evangelist, ministru, assis, saċerdot, l-isqof, ħobb lil kulħadd, ħobbhom, irrispettom. Imma qarbilhom f'dak li jgħidu. Mhux tibla kollox bħal mazzun. Qarbilhom. Taf li Kristu jgħidlek tiddixxerni. Kristu jridek tiddixxerni ta' mhux Gordon ġemma xi. Qarbilhom bimħabba. Inti mhux ħadmur tajjarhom, il-bniedem Alla ma jgħajjar il-ħadd meta tajjar, isek xi ħadd jgħidlek inti isek mejjed mhux qed jgħajjarek. Number 1 iċċekkja kux vera. Għax offri qabli tkun wake up call. U għet jammillak pjaġi. Sawa? Imma, il-bidem talla mux ħaqat jgħajrek, il-bidem talla huwa fl-obbligu jgħidlek il-verita tal-kelma talla mbagħad fidej. Mbagħad fidej. Amen? Jien nistaġab bikom isimgħuna. Kif daqshekk ma titbedu minn sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu. U dortu lej evanġelu ieħor. Hemm l-evanġelu ieħor. Hemm 1100 evanġelu ieħor, imma Mem l-ebda evanġelu ieħor fil-vera sens tal-kelma. Imma hemm xi ħud qegħdin iħawdukom li jridu jaqilbu l-Vanġelu ta' Kristu. Kulħadd jgħid il-Vanġelu ta' Kristu. Imma mqar jekk aħna stess jew anġlu mis-sema iħabbrilkom Vanġelu ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna. Di ma tbeżżakx lilek għażiż ħabib. Taf li inti jekk tipritka Vanġelu differenti milli hemm miktub tkun misħut. Maqtuħ minn Alla u qed titkellem fuq ġenna li qatt minn ħatara. Come on, aħwa. Min iħobbok jgħidlek il-verità. Għax jaf li min iħobbok il-verità biss ħa taħilsek. Amen.
Jekk xi ħadd iħabbrilkom Vanġeli ieħor, ikun misħud. Bħalma ġeddilkom u ntenni u nerġa' nsostni u nerġa' ngħidlek. Jekk xi ħadd iħabbrilkom ħaġa oħra, għajr, kulħadd jgħid għajr, dak li Pawlu l-Apostlu x'għandar, ikun misħud. Mela jekk inti tisma' xi ħadd ixandar xi ħaġa u tmur kontra il-Vanġelu li Pawlu l-Apostlu x'għandar, u misħud, jew hi, u qed jisħet lilek. M'hemm bżonn tmur għand il-medium jew l-extra large biex inti tinseħħet. Tista' tmur taħt xi ministru li biddel il-Vanġelu mhuwa Vanġelu xejn u qed jisħtek għax hu misħud. Tieni Tessalonikin 2. All right, aħwen Tommy. You love it? Amen. Praise God. Thank God. Mela, vers 9. Tieni Tessalonikin 2, vers 9. Meta tiġu reverovla, ġibu il-bibja. Ġibu l-bibja. Jiena m'għandi l-ebda interess ngħid xi ħaġa kontra għax għandi l-biżatella. Imma għalik ġib il-bibja, għalik innifsek, ġib il-bibja. Vers 9. Il-ħażin qed jiġi bil-qawwa tax-xitan. U jagħmel kull xorta ta' miraklu sinjali u ġubiet folots. Isimgħuha, u jinqeda b'kull xorta ta' u ħażen fuq dawk li huma kundannati għal erda. Għaliex huma kundannati għal erda? Għax ma ħabbewiex il-verità, għax ma laqgħuwiex il-verità, għax il-verità biss setet isselvaħħom. Xejdinna Mark 16, vers 15. 16. Morru x'għandu l-Vanġelu mad-dinja kollha. Kull min jemmen dak il-Vanġelu u jitammet u hemm bosta minnkom li għandkom bżonn titamdu vera, titamdu bażla tagħkom u verament tiġu submerged. Dik hemm lezzjonijiet fuq sħaħ, hemm fuq l-YouTube tistgħu sibuhom. Mela jekk inti emmint il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu u tammit, Alla jwedek li inti is-salva. Ma semgħux qal, imma kull min ma jemminx huwa diġà ikkundannat. Le, mhux jiena nikkondannak, jien m'għandi l-ebda dritt nikkondanna l-ħadd. L-ebda pastor, l-ebda assis, l-ebda saċerdot, l-ebda apostlu m'għandu dritt jikkondanna l-ħadd. Imma l-verità inti warrabta, bżaqta, ma rettix, ma ħabbejtix. U għax ma ħabbejtx il-verità, l-unika ħaġa li tista' salvak. Ftakar fil-bidu xedna, l-verità hija Kristu, Kristu Alla, il-verità hija Alla. ċħadd l-Alla ent? Min ċaħad il-Bibja? Jekk tintaqa' ma' xi qassis kattolku li sar guru u m'għadux ministru tal-Vanġelu guru, jippritkaw xi wħud minnhom mhux kollha. Social service jippritkaw. They're good as social workers. Jgħinu l-foqra, għajnhom il-foqra. U tajjeb li tagħtihom xieklu, imma mingħajr il-Vanġelu ħaddibathom l-infern bżaqhom mimlija. As simple as that. Għalhekk meta intom tiġu tissapportjaw il xi ħadd li jagħmel xogħol tal-Alla, ixxapportjaw il xi ħadd finanzjarment bħalma tgħid il-Bibja. Mhux biss għax qed jitimgħu l-foqra, qed jitawhom l-ikel, imma jagħtuhom il-Ġesu, il-ħobs ta' dejjem tal-eternità, jagħtuhom il-kelma, il-bniedem ma jgħix bil-ħobs u bil-ilma bissa b'kull kelma li tox minn fom jgħid il-mulej. Dawk huma ministeri li tista' tissapportja. Halleluja. Tajjeb li konna sptarijiet u tajjeb li ngħinu l-foqra mela le praise God u aħna River of Love nagħmlu wkoll dak, ma mingħajr il-Vanġelu qalbi. Kollox temporanju da. Kollox temporanju għax Ġesu Kristu biss jaqalek minn dik il-ħofra tal-faqar, tas-saħtiet, tal-mart, tad-depressjoni, tal-oppressjoni, tad-dwejja, tat-telfin. Ġesu biss. U jekk m'għandekx il-Ġesu, il-ħofra dejjem ħadd kompli niżla l-isfel. Alleluja.
Mela daw kienu kondannati x'ma laqgħux il-verità. Ma ħabbawix il-verità. Għalhekk bdejt jiena ħa nispiċċa bdej. Morru f'Mark 7. Mark 7. Glorja lilek Abba Messi. Mark 7. Vers 6. Isma' xejn Ġesu. Ma kondannajt il-ħadd, infatti m'għandi dritt nikkondanna l-ħadd. Ma nista' niġġudika l-ebda qalb ta' bniedem, għax Alla biss jaf il-qalb tal-bniedem. Imma fid-dmir li inti tarbel. U taf l-arbil Alla diġà żilulek. L-arbil huwa l-Bibja. U b'mod speċjali it-Testament ġdid għax aħna ngħixu taħt patt ġdid fi Kristu. Amen. Mark 7. Vers 6. Għara ħanidu, isma' għadi. Da Ġessu qed jitkellem ta' da. Għara x'qal il-mulej. Sewwa ħabbar Iżajja fuqkom. Hawnhekk kienet jgħid għal assassin Lut. Ħalli nkunu fair, ħalli ngħidu x'għedt il-Bibja. Imma għada tozza l-lum il-ġurnata għal-assassin kattolċi, ortodossi, pastors li għaw kol bħalom daw. U ta' ten hija ta' ħanilek, min u s-sik għax iħobbok. Għax min ma jħobbok xu jibza li jitla fil-ħbeberija tijak, jon kella li jinti ma tibqax jinnaf, tiffansjaħ, jew tiffansjaħ, dak mux għad jaxseb fik, għad jaxseb fih. Għarax għal Ġesu. U di nejda bimħabba. Imma minn qatt ma nawweġ il-verità. Eżis kattolċi. Arblu dal-kliem. Eżis saċerdoti, isfijiet. Eżis sorijiet, eżis patrijiet. Intom li tħobbu, ħafna minnkom, nemmen ħafna minnkom tħobbu il-Ġesu. Ma minnkom ximxu mal-verità ta' Ġesu. Kemm il-gidba ħa taċċetta u tittollera? Meta ħajkun biżejjed? Meta ħajkun enough is enough? Iżda u weġibhom, sewwa ħabbar Iżajja fuqkom, ja nies ta' wieġib ieħor. Bħalma huwa miktub. Dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini iġieħ. Imma qalbhom hija l-bot minni. Firħa hija l-qima li jagħtuni. Jalmu dottrina li mhix għajr preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti tal-Alla biex tħadnu t-tradizzjoni tal-bnedmin. Għal dak li ma jkontux hawnhekk qabel, ħanfakkarkom eżis kattolċi ħbieb eżis, moħħkoma. Knisja Kattolika ta' Ruma, it-tieni kmandament neħħitu. Ir-raba kmandament bidlitu u d-disa kmandament qasmitu biex jibqgħu 10. It-tieni kmandament, la tagħmilx bijat minn quxa ta' dak li hemm fis-sema fuq l-art u taħt l-art. La tmilhomx, tmilx qudiemhom u la tidraħħomx għaliex jien Alla jura Alla l-impatt il-ħażen tal-missiriet sar-raba, sat-tielet u r-raba ġenerazzjoni. Lil dawk li joboduni, jobodu l-verità. Disa kmandament maqsum. La tixtieqx in-nisa tal-oħrajn u la tixtieqx jeħwex tal-oħrajn. Dak huwa kmandament wieħed, qasmu għax neħħew it-tieni biex jibqgħu 10. Amen. U r-raba kmandament taftakar tas-sabat illum il-mistri huwa fi Kristu. Imma amen, isimgħu għadi. Ekk intom twarbu l-kmandamenti tal-Alla biex tħadnu it-tradizzjoni tal-bnedmin. Il-kmandamenti minn irtisibhom qegħdin Eżodu kapitlu 20 minn vers 1 ta' vers 17. U qalilhom, ħelu ġibu fix-xejn il-kmandamenti tal-Alla biex tħarsu it-tradizzjonijiet tagħkom. Mose qal, insomma, ħanna bżodik, vers 11.
Immintom tajdu, jekk wieħed jgħid il-missieru, ħanaqbeż dik vers 13, għaxan ma qed jgħidu kif Ġesu qed jgħidulhom kif awġu il-kmandamenti tal-Alla bit-tradizzjoni tagħhom. Vers 12 isma'w di. Intom imbagħad ma tħallu l-ħadd jagħmel xejn iżjed għal missieru jommu, okej, vers 13. Issa isma'w din hija l-importanti, għax din għadha tatsallum u għadha tiġri sallum. Intom iġġibu fix-xejn il-kelma tal-Alla. Tista' ġġib il-kelma tal-Alla fix-xejn? Iva, tista' ġġib il-kelma tal-Alla fix-xejn. Kif? Bit-tradizzjonijiet tal-bniedem. Iġifieri inti l-Alla tista' ħanidukom bl-Ingliż. You can render God inexistent in your life. Null, void and irrelevant in your life. Because the moment you reject the truth, you have actually rejected God. He is the truth. Il-moment li reġettajt il-verità, reġettajt u warrabt li l-Alla nifsu għaxu nifsu l-verità. U hekk iġibu fix-xejn il-kelma tal-Alla bit-tradizzjonijiet li tgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. U bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu. Qed tagħmlu affarijiet li qed iġibu l-kelma tal-Alla fix-xejn. Efesin 4, l-aħħar skrittura, skużawni. Efesin 4. Kif ħanikbru jina u inti? Morru fi ktib ta' Efesin 4, vers 11, ismawa. Daw il-ministeri li Kristu tal il-Knisja. B'kull rispettu mħabba, ma please. Di mhux attak personali, dinja fuq dottrina. Kull min jaqdi fi Knisja l-lum il-ġurnata jissejjaħ assis. Ministeru li laqqas għadu jeżisti ta' t-testament ġdid. ħadd minnhom ma jissejjaħ apostlu kif irid Ġesu. ħadd minnhom ma jissejjaħ pastor kif irid Ġesu. ħadd minnhom ma jissejjaħ evangelist kif irid Ġesu. ħadd minnhom ma jissejjaħ profeta kif irid Ġesu. ħadd minnhom ma jissejjaħ teacher jew għalliem kif irid Ġesu. Kulħadd. Once idħal ġo dak il-grupp. Inixinieri sejħa, it-timbrat assis. L-uffiċċju li ma jeżistix ġejt it-timbrat bih. Imma dak li inti msejjaħ, għalhekk għidli kif inti ħatikber fis-sejħa tiegħek, meta inti laqqas is-sejħa tiegħek. Isimgħuni, when you do not recognize something, you can never celebrate that something. And you can never enjoy and benefit from that something which you are denying or putting aside. Ġifieri qatt ma tista' tgawdi jew tibbenefika jew timraħ u tikberu u tibbenefika minn dak il-ministeru. Mela jekk inti għandek il-xi ħadd li huwa pastor u inti qatt ma tirrikonoxxi bħala pastor, dak il-ministeru dak il-grazzja li hemm fuq dik il-pastor qatt ma tirrikonoxxiha, int qatt ma ħadd benefika minnha. Jekk hemm apostlu li inti qatt ma ħadd tirrikonoxxih li dan huwa apostlu, dik il-grazzja ta' apostlu qatt ma ħadd benefika minnha, int qatt ma tirrikonoxxih hekk. Għalhekk jiena ma ngħid il-ħadd meta jkun ministru tal-Alla bismu. Għax inti mhux minn ismu tibbenefika, imma mill-anointing li ġor. Jekk hemm apostlu malejna ħansejħlu apostlu, jekk hemm profeta ħanejdlu profeta. Jekk hemm mhux ngħidlu jien naf għaw ħabib. Jew għaw żieħbi. Sewwa, jew għaw men. Jew għaw Tommy, jew għaw Johnny, għaw. Tifhmu? Inti, meta inti tgħid jekk hemm xi ħadd li jkun ġenwinament pastor u tgħidlu pastor, you are partaking of that grace. Jekk hemm apostlu u ġenwinament apostlu, you are partaking of that grace. Għalhekk Ġesu qal kull min jilqa' profeta xieħu minnu. Xieħu minn dik il-profeta. Ma xieħu minnu jekk jgħidlu jekk profeta ġenwin jgħidlu profeta, xieħu minnu. Inti tieħu barka speċjalment tal-profeta, ta' profeta. Mela jekk inti profeta tgħidlu għaw ras. Ta' ras ħadu profeta ta' barka. Ġesu qal jekk intom tilqgħu profeta, tibbenefikaw minn dik il-grazzja li hemm fuq il-ħajja ta' dak il-profeta. Jekk tilqgħu apostlu, tirċievu dik il-grazzja li hemm fuq dak l-apostlu. What do you want to benefit? From Gordon or from what the grace that I carry by God's grace? Xidhom t-benefikaw intom? Min ismi Gordon?
Gordon taf jismu jifisser leader bil-Scottish u jifisser bitħa ta' barra. Ġejja barka kbira ta' barra minnaw. Ġejja barka ta' bitħa? U ġejja barka ta' leader, hemm xi ħaġa tajba fiha dik. Emma jekk issejjaħ li u tarafni, mhux għall-glorja tiegħi, glorja tal-Alla biex ikber int. Bil-grazzja li Alla dilikni, għall-glorja tiegħu huwa tkabbir ta' Knisja. Guess what you're gonna receive? Dak li għandu widnej biex jisimgħu. Efesin 4. U Ġesu u dak li tal xi wħud ikunu apostli. Lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u mal-min. B'dawn il-5 jitrawmu l-qaddisin. Din hija storja oħra. Il-Kristjani fil-Bibja Testament ġdid jissejħu qaddisin. Għal dawk li intom kattolċi li qatt ma taqraw il-Bibja. Laqqas kont taf int wara llum ħassir taf. Ftit sekondi oħra ġejja. Li int fit-Testament ġdid laqqas qatt ma tiġi identifikat bħala midneb. Dejjem tiġi identifikat bħala qaddis. U x'qalu lek fil-reliġjon ta' Ruma? Aħna midinbin. Mela bqa' midneb. U taf x'jagħmlu l-midinbi? Jidimbu. Taf x'jagħmlu l-qaddisin? Jitqazzu. Halleluja! Amen. Ek jitrawmu l-qaddisin. Għax-xogħol, mhux il-midibin, il-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Amen. Sakemm aħna l-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-arfin tal-iben ta' Alla mela ħansiru ħaġa waħda. La fil-Papa, la fl-Isqof, la f'Ruma żgur lilek dik. ħaġa waħda fl-arfin tal-iben ta' Alla. Insiru raġel mamul, matur, ġifieri format, trasformat fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. U ma nkunux aktar babies trabi. Ara ġejja aħwa. Inti tibqa' baby, jekk tibqa' baby River of Love mhux għalik żgur. Ma nibqgħux aktar trabi mitfujn lawn u lem imkaxkra minn kull riħ u minn kull ziffa ta' talim bil-qerq ta' bnedmin, bil-qerq tal-bnedmin, bil-qerq tal-bnedmin u bl-ingan tagħhom biex inwaslu l-ħadd ieħor fl-iżbal. Ma waqt li nagħmlu sewwa fl-imħabba nikbru f'kollox fih. Jew nkella bl-Ingliż jgħidlek while we live in the truth or we do the right thing. Aħna nikbru fl-imħabba u l-verità f'kollox fih. F'dak li hu r-ras Kristu. Amen naħwa? Ħajkolli nitlobkom maħfra. Għax għedtilkom l-aħħar skrittura, ma dili, ġeja l-aħħar skrittura. Kolossin 2, ejja. Kolossin 2, għafruli. Vers 8, jara waġe. Ara ġeja, ħan ispiċċa bdi, promise. Pjanu. Eżis kattolċi. Inħobkom minn qalbi u nixilkom il-ġid ta' dak kollu li Alla għandu għalik. Imminti tixtiqu dal-ġid. Għax mux li nixtiqu jien, kem tixtiqu inti. Kristjani, ortodossi, protestanti, tixtiqu dal-ġid li Alla għandu għalik. Vers 8. Kulħadd iqum bil-wifqa. U għajna naqrawa fl-imkien di. Kolossin 2:8. Kulħadd jaqra ħamijaj. Isu l-ħadd ma jassarkom bil-filosofiji u klim qarri u firaħ skont dak li ġej mill-bnedmin. Kemm nixtieq jisimgħu għall-Kattolċi. Skont il-prinċipji tad-dinja minn flok dak li ġej minn Kristu. Tħallu l-ħadd jassarkom filosofiji u klim qarri u sfiraħ skont dak li ġej mill-bniedem, skont il-prinċipji tad-dinja u mhux ta' Kristu. Kulħadd jitlob miegħi. Poġġi dak fuq qalbek u itlob miegħi. Illum li qadis. Grazzi li inti il-verità.
inti l-verità sħiħa, kompluta. Mulej, iftaħ li għajnejja, rattab li qalbi, numilja ruħi, nissottometti li nifsi, taħt il-lid setana tijak. Bħal Marija nitolbok mulej, għamel minni skont kelmtek. Mux jirridien, mux naħseb jien, mux jien imdorri, skont kelmtek. Spiritu Santo, illuminani, għatini revelazzjoni, għallimni nħobba l-verità, anke jekk xi kultant iċċallenġjani. Għallibni nħobbok mulej, kif jixraqlek. Mux biss għaxek jixraqlilek, ma wkoll għal-ġid tiegħi. Mulej jina nirrinunċa u niċħad il-gideb kollu li jina ġejt mallem f'ħajti. Irrelevanti minn qaluli u minn fejġi. Jekkux protestant, ortodoss, kattolku, evangeliku, ixini. Jekk miex ġeja mill-kelma qaddisa eterna tiegħek mulej jina niċħada f'isem Ġesu Kristu. U nintrabat ħaġa waħda miegħek Ġesu. Permezz tal-kelma qaddisa tiegħek u l-Ispiritu Santu. Mulej tina qalb għalik. U itfa' spiritu ta' revelazzjoni fuqi, fuq il-familja kollha tiegħi u fuq il-Maltin u għawċin kollha. U glorifika l-isem qaddis tiegħek mulej, għax tiegħek is-saltna, għax tiegħek il-glorja u tiegħek il-qawwa għal dejjem ta' dejjem. U lilek kull glorja mulej u tifħir minn qalbi dan ngħidu f'isem Ġesu Kristu u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen, amen, amen. Għadda ġabġibak bejla l-mulej. Hallelujah! Hallelujah, l-paċi ma'kom aħwa, God bless you YouTube, God bless you Facebook, narawkom il-weekend li ġej, timmissjawx il-weekend li ġej għal service speċjali, il-paċi ma'kom, jekk hawn xi ħadd minnkom għandkom bżonn it-talb, jew tkellmuni ejjew kellmuni sa stess, ejjew naqdu magħna ġew il-kafeterja aħwa.